Meta kont għadni naqra ta' tifel fid-dar Tommi u missieri, il-ħadd kienet ġurnata speċjali. Ommi u missieri kienu jqumu kmieni, jippreparaw l-ikel, u l-ikel tal-ħadd kien ħaġa speċjali. Abbundanti, għandek dixxi mqarrun il-forn, patata l-forn, pastizzi u x'nafien. Ma konniex insajruhom id-dar, konna noħduhom għand tal-forn. U wara l-knisja, kunu xil-11, immorru għand tal-forn bis-sarvet ta' nattu d-dixxijiet u noħduhom id-dar. Problema kienet illi kienu għadhom l-11 u l-ħin tal-ikel ikunu għadu ma sarx. Fl-istess ħin hemm dal-ikel fuq u għalkemm ma kienx suppost ħallina omna ma konna naqru dik il-patata tqarmeċ jew dik il-biċċa imqarrun. L-istess ikel, l-istess dewqa li konna nieħdu kien ifisser illi fl-ofsinhar kellna pranzu prim. L-ikla tal-mulej hija wkoll dewqa. Għaliex Ġesu stess għalinna biex inħabbru l-mewt tiegħu sa ma jiġi, hemm element ta' ħarsien il quddiem. Din hija ikla li qegħdin nieħdu biċċa ħobs ftit inbit u nifirħu fiha għax qegħdin induqu kemm hu tajjeb il-mulej. Imma fl-istess ħin nixxenqu għal dak iż-żmien meta se nkunu fil-preżenza tal-mulej. Imberkin dawk li huma mistiedna għall-ikla tat-tieġ tal-ħaruf. Illum niftakru fih, imma dakinhar nisemgħu ara l-amara talla hija l-bnedmin u hu jammar magħhom u huma jkunu il-poplu tiegħu u Alla stess ikun magħhom u jkun Alla tagħhom. Illum niftakruh permezz tal-ikla tal-mulej, dakinhar inkunu fil-preżenza qaddisa tiegħu.